Fil-programm dis-set tas-6 ta' Lulju l-Ministru Stingat qal li vjal il-ħaddiem taqa' taħt ir-responsabilità tal-Kunsill Lokali tar-Rabat. Jaħseb vjal il-ħaddiem in-nigra mela 100% dik tal-Kunsill Lokali. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kunsill Lokali tar-Rabat preżenta dokumentazzjoni li turi li dak li qal Stingat mhuwiex minnu. Skont il-pjan lokali għall-Majstral ta' Malta mħejjim il-MEPA, vjal il-ħaddiem hija triq distributorja minħabba li taqqat ir-Rabat mal-imtarfa. Il-liġi tal-Kunsilli Lokali tajt li toroq arterji u distributorji bil-pjan ta' struttura huma responsabilità tal-Gvern u esklużi għal kollox mill-kompetenza ta' Kunsilli Lokali. Fil-każ ta' vjal il-ħaddiem hemm bżonn xogħol ta' rikostruzzjoni għaliex il-ħsara hija kbira u bil-liġi il-Kunsill Lokali ma jistgħux jagħmlu dawn ix-xogħlijiet. Għalhekk jgħid il-Kunsill Lokali, il-Ministru Gatt qed jabdika mir-responsabilità tiegħu. Minħabba l-istat li tinsab fih vjal il-ħaddiem, it-traffiku qed jgħaddi minn triq Borċ Olivier. Wara Ottubru dan it-traffiku ser jiżdied minħabba li se jinfetħu żewġ skejjel f'Tal-Virtu u Sant'Agta. Il-Kunsill Lokali qal lilu minn Mejju li għadda jitlob biex isir studju ta' impatt li se jġib dan it-traffiku, iżda sal-lum għadhom bla risposta.